danu l-moment illi namlu l-qabża li jmiss li Malta u Għawdex timxi l-qoddim li ħadd ma jitħalla lura. Żgħażagħ, ħaddiema, negozji, anzjani, familji, irridkom magħna imxu dal-kapitlu sabiħ ta' pajjiżna għal Malta l-qoddim, għal Malta u Għawdex aħjar. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borġ f'messaġġ qawwi ta' għaqda nazzjonali f'attività politika fil-lokalità tal-Mellieħa kif insista li l-Partit Nazzjonalista preparat imexxi l-pajjiż il qudiem mhux b'mod partiġan imma f'għaqda nazzjonali ġenwina. Elix Borġ insista li l-familji Maltin u Għawċin qed jistennew azzjoni u mhux retorika bidla li tindirizza l sfidi reali tal-pajjiż f'dak li għandha x'taqsam popolazzjoni, saħħa, infrastruttura fil-waqt li sostna li l-poplu jrid tama ġdida. U għalhekk irridu politika, viżjoni vera illi toffri tama lil kulħadd. Jekk intix żagħżugħ, jekk intix anzjan, jekk intix ħaddiem, jekk intix imprenditur. Irrid nara li jkollok opportunità li ġo pajjiżna tikber u tara futur u tkabbar familja. Rabta mal-kwistjoni tal-prim imħallef il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li hu dejjem mexa b'rispett mhux biss lejn l-istituzzjonijiet u l-ġudikatura iżda anke lejn il-poplu Malti u Għawċi b'sens ta' maturità u kawtela. Huwa spjega li kien ippreżenta 4 ismijiet lil Prim Ministru madankollu Robert Abela totalment injora l-element ta' diskussjoni u dialogu u xorta waħda baqa' jġib l-interessi partiġani tiegħu qabel dawk nazzjonali. Elix Borġ insista dwar l-importanza tal-konfidenzjalità b'rispett lejn l-imħalfin sedenti u għalhekk kompla li tul il-jum tas-sibt ippropona mekkaniżmu illi jola mill-livell politiku illi ħares biss lejn l-interess nazzjonali. Madankollu preċiża jgħid illi anke hawn il-Prim Ministru minflok ħares lejn l-interess tal-pajjiż ma jridx jiddiskuti imma jrid jibqa' jsabbat saqajhu jagħmel ta' rasu jimponi flok jiddialoga. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħeġġeġ lill-Prim Ministru sabiex ma jibqax jirraġuna b'mod partiġan. Jiena lest biex niddiskutu, ejja npoġġu flimkien, ejja naraw il-bandiera bajda u ħamra, ejja naraw l-interess tan-nazzjon, ejja naraw kif nistgħu nelbu din l-isfida u tkun opportunità ta' għaqda nazzjonali. Ejja nneħħu l-aħmar u l-blu, ma nibqgħux nirraġunaw bil-partiġanizmu għax il-poplu qed jitlef il-fiduċja fil-politika. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borġ insista li dan huwa obbligu li għandu lejn il-pajjiż u mhux lejn il-partit biss. Hekk biss nistgħu nimxu il qudiem bħala pajjiż sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista bid-diskussjoni u irġulija kif il-poplu jista' jerġa' jikseb il-fiduċja fil-partiti politiċi. Ma nistgħux nibqgħu imwaħħlin, irridu nimxu l-qoddim. Jien tajtu li tal-ħbiberija l-Prim Ministru, flokħa li tal-ħbiberija, remini wkoll għax hekk imdorri jagħmel. Dik hija d-differenza bejn l-irġulija u l-kelma li ma tiswa xejn, però dik hija li qed jaraw il-poplu Malti u Għawċi kollu. Dik hija d-differenza li qed jaraw bejn tmexxija ta' Robert Abela u tmexxija ta' Elix Borġ illi mill-oppożizzjoni aħna diġà qed nimxu b'serjetà. Brabta mal-aħħar aġġornamenti mir-Reġjun tal-Golf Elix Borġ insista li d-dinja qed tevolvi u li l-mexxejja Ewropej għandhom responsabilità kbira sabiex ikunu katalisti għal paċi waqt li joffru garanziji ekonomiċi. U spjega li ma nistgħux nibqgħu naraw aktar qtil ta' innoċenti tfal u familji bla ħajja u spjega li hu dejjem se jkun favur in-newtralità u l-paċi. Intant matul din l-attività tkellmu wkoll ix-Shadow Minister tal-Partit Nazzjonalista u parlamentari Robert Kutajjar illi f'diskors emozjonanti ħabbar illi mhux se jkun qiegħed jerġa' jikkontesta elezzjoni ġenerali oħra minħabba raġunijiet personali. Iżda insista li se jkun qiegħed jagħti appoġġ sħiħ lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borġ waqt li faħħar il-ħidma tal-partit matul is-snin. Naf il-waqt li l-Professur George Vital Zammit inkarigat mit-tfassil tal-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista insista dwar l-importanza ta' dialogu u bidla fil-kultura politika illi qiegħed iġib il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borġ. U spjega wkoll dwar il-fatt li qed inħass sensazzjoni ta' bidla dwar kif tinħadem il-politika taħt it-tmexxija ta' Elix Borġ fejn qiegħed ifittex illi jaqgħu mhux jifret li jisma' u mhux jiġġudika u li jmexxi l-poplu fuq vjaġġ mimli kuraġġ u tama.